Tnieda l-proġett ProCrew illi twaqqaf permezz ta' sħubija bejn il-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST, is-City of Glasgow College u l-Forum Marittimu Malti b'finanzjament mill-Fond Ewropew għall-Affarijiet Marittimi u Sajt. Dan il-proġett jikkonsisti f'korsijiet f'qasam li llum huwa pilastru tal-ekonomija u jiġġenera ammont sostanzjali f'investiment u impjiegi għal mijiet ta' persuni f'diversi ruoli. Fil-fatt il-proġett huwa maħsub li jħarreġ persuni interessati li jagħmlu xogħlijiet li jvarjaw minn deck operations sa inġinerija u servizzi ta' ospitalità fuq super yachts. Il-Ministru Ian Borg tkellem dwar l-importanza tas-settur marittimu għal pajjiżna u nnota li r-Reġistru Malti jinsab l-ewwel fl-Ewropa u s-sitt wieħed fid-dinja. Għalli Malta reġistrat riżultati pożittivi ħafna fir-reġistrazzjoni ta' jottijiet lussużi akbar minn 24 metru. Fil-fatt sal-aħħar ta' Marzu kien hemm aktar minn 750 jott itajjar il-bandiera Maltija, żieda rekord ta' 90% fuq 5 snin ilu. One News tkellem ma' wieħed mill-istudenti li qed isegwu dan il-kors illi fis-sermana x'ħajru jażel din il-karriera. Karriera tal-marittima ġifieri ħajritni meta kelli 10 snin. U jisni minn dejjem xtaqt illi irrid navvanza u jisni immexxi minn hemm u anke nidħol fl-MCAST. Barra minn hekk jiena nixtieq ukoll inkabbar ġifieri bħalissa għadni fl-ewwel tarġa sakemm nilħaq dak li xtaqt ġifieri għax il-ħajra tiegħi wkoll li rrid insir kaptan. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima għalli dawn il-korsijiet ġodda huma ta' eżempju prattiku ta' kif l-industrija u istituzzjonijiet edukattivi jistgħu jaħdmu flimkien sabiex jikkumplementaw lil xulxin u jilħqu żvilupp sħiħ tal-persuna. U għażit jgħid li korsijiet bħal dawn se jkomplu jsaħħu r-reputazzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni li toffri l-aqwa faċilitajiet għall-baħħara inkluż ir-riżorsi umani. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.